L-arti li bija hija monija l-kurja tal-Arċisqof, l-arkitettura sabiħa tal-binja barokka li oriġinarjament il-Ġiżwiti taw l-isem ta' Casa Manresa. Il-laboratorju li fija jiġu preservati dokumenti li jmorru lura għas-seklu 16. Dan u aktar seta' jitgawda mill-pubbliku fl-Open Weekend fit-tmiem il-ġimgħa. L-iktar minħabba li għaw il-kripta miftuħa għaliex aħna ġejna qatt ma nżilna fil-kripta u minħabba li ħajkun hawn l-isqof dalodu ħajamel is-signing tal-ktieb li aħna diġà konna xrajnih. Bħal Josiane Grek u l-familja tagħha bosta kienu dawk li ħadu l-opportunità iżuru l-kripta li nfetħet l-ewwel darba għal pubbliku u li t-taraċ li waslek għalija instab dan l-aħħar. Interessanti ferm l-eżibizzjoni ta' tronijiet li jużaw it-tlet papiet fi żjarat tagħhom f'pajjiżna. Hawnhekk qed naraw eżibizzjoni ta' siġġijiet ngħidulhom troni aħna li fuqhom poġġew il-papijiet meta ġew Malta. Bażikament għandek data nofs tal-Papa Ġwanni Pawlu II kien inħadem il-Perit Richard England u ntuża fl-1990 l-ewwel darba li ġie. Hawnhekk għandek il-Papa Benedittu, it-tron li kien intuża dak tal-Virtu Rabat, ġifieri fuq il-lat personali hemmhekk. Hemmhekk għandna il-tron tal-Papa Franġisku fl-aħħar żjara li ġie li dak intuża fl-aħħar laqgħa li kellu mal-President Vella l-ajruport. Wieħed seta' jara wkoll it-tronijiet tal-kartun li uża Papa Benedettu biex iqajjem aktar kuxjenza dwar dawk il-persuni li jispiċċaw jgħixu taħt il-kartun. Benedittu, xi ħaġa interessanti ħafna illi s-siġġijiet tiegħu li ntużaw fil-pubbliku kienu magħmulin mill-kartun. U biċċa mit-tarmak mill-Mittjar ta' Malta ukoll spiċċat il-kurja, kif spjegalna l-uffiċjal pastorali fil-kurja Glenn Merċija. Taf li kien jinżel għall-kub tieħu jbuż l-art, dik hija l-parti kienu letteralment qatawha u elevawha fejn kien bies. U llum hija relikwa għaliex huwa Papa Qaddis naturalment. Impressjonanti l-wirja fil-laboratorju għall-konservazzjoni tal-karta. Dan il-laboratorju fih ma' 3000 dokument li wħud minnhom imorru lura għas-seklu 16. Wieħed mill-eżibiti kien ktieb miktub bl-idejnu li huwa datat fl-1588. Waqt dan l-Open Weekend wieħed seta' jattendi wkoll għal qudies iċċelebrata mill-Arċisqof Monsignor Charles J. Scicluna fi kappella dedikata lil Madonna ta' Manresa. Fuq wara ta' din il-kappella hemm il-fdalijiet ta' San Kalċidonju li tiegħu kienet iċċelebrata l-festa propju il-Ħadd u l-inġib Malta mill-Ġiżwiti fl-1753. Tul l-Open Weekend kien hemm qatt ta' esperti li taw informazzjoni li min kien interessat dwar l-oġġetti u l-arti li hemm fil-binja sabiħa tal-Kurja.